Matul il-jum tal-Ħadd il-Knisja Kattolika ċċelebrat il-Festa tal-Għid il-50, festa li hija sollenità kbira fis-sena liturġika tal-Knisja u aktarx ikkunsidrata bħala t-tieni l-akbar festa wara l-Għid il-Kbir. Għal din l-okkażjoni fil-Konkatedral ta' San Ġwan, l-Arċisqof ta' Malta Charles Scicluna ċċelebra qudiesa fejn matula numru ta' adolescenti rċevew is-sagrament tal-Griżma tal-Isqof. Is-sagrament tal-Griżma tal-Isqof huwa wieħed mit-tliet sagramenti tal-inizjazzjoni fil-ħajja nisranija. Sagrament li jissejjaħ konfermazzjoni għax jikkonferma u jwettaq il-grazzja tal-Mamudija. L-Ispiritu Santu jiġi fina bid-dawl tiegħu, bil-faraġġ tiegħu, imma wkoll bid-doni tal-fema, tal-pariri tajjeb biex tażel tajjeb. Fil-jum tal-festa ta' Pentekoste li timmarka l-inżul tal-Ispirtu Santu fuq l-Apostli, l-Arċisqof saħaq li bħala difensur ta' Alla, l-Ispirtu Santu għandu jatina l-arfin u jurina d-dawl sabiex nażlu tajjeb mill-ħażin u jisservi tal-linja gwida fil-ħajja tagħna. Ġesu fil-Vanġelu li għadna kemm smajna llum jitkellem dwar l-imħabba. Jekk tħobbuni tħarsu l-kmandamenti tiegħi. U jiena nitlob lil missier biex jagħtikom difensur ieħor. Minu dan id-difensur ieħor? Huwa l-Ispirtu Santu li llum qegħdin tirċievu bis-sagrament tal-Griżma bħala is-siġill tal-imħabba ta' Alla fuqkom. Fl-omelija tiegħu l-Arċisqof Charles Scicluna wassal messaġġ ta' faraġġ u ta' tama lil dawk kollha li qed ibatu minn dubju minn nuqqas ta' gwida f'ħajjithom. Illum tirċievi dan is-siġill li Alla jħobbok. Tinsiha qatt din il-kelma. Alla jħobbok. Jiġri x'jiġri minnek, tagħmel x'tagħmel. Għax kultant nagħmlu xi waħda tal-ħmir. Alla jħobbok. Alla jaħfirlek. Alla ma jinsik qatt. Inti x'se tagħmel? L-għażla fidejk. Desiree Grek, Net News.